Iż-żieda tal-għawwiema fil-bajjiet matul is-sajf iġġib magħha bosta sfidi fosthom il-bżonn ta' iktar sigurtà. Permezz tal-ħidma li jwettqu l-assisa tal-baħar u l-Community First Responder, is-Soċjetà tas-Salib l-Aħmar taħdem biex tevita l-inċidenti fuq il-bajjiet waqt li tkun pronta biex f'tebqatejn tagħti l-għajnuna mill-aktar fiss. Is-Sur Robert Brinkaw, id-Direttur tal-Operazzjonijiet tas-Soċjetà tas-Salib l-Aħmar, tkellem dwar ir-responsibiltajiet u x-xogħol tal-First Responder li beda jitħaddem f'dawn l-aħħar sentejn. Dan huwa unit hija vettura mhijiex ambulanza li ġorr in-nies, biss hija unit attrezzata u n-nies huma trejnjati biex ikunu jistgħu jagħtu l-ewwel għajnuna. Is-servizz jiġi attivat billi wieħed iċempel 112 kif iċempel is-soltu u hemmhekk mill-control room ta' Mater Dei tal-emerġenza ikellmu lilna biex sakemm tiġi l-ambulanza aħna nkunu fil-post biex nistabilizzaw il-pazjent. Il-Lifeguards fuq il-bajjiet ukoll għandhom irwol importanti ħafna. Huma mobbija bir-responsabilità li mhux biss li jagħtu l-ewwel għajnuna, iżda wkoll jissorveljaw u jipprevjenu l-għawwiema milli jidħlu fil-periklu. Brinkaw saħal li qabel ma l-għawwiema jitfgħu saqajhom fl-ilma iħarsu lejn il-kulur tal-bnada li jittellaw mat-torri tas-selvataġġ. Dan hekk kif kull kulur jirrifletti l-kundizzjoni tal-baħar. Jekk bandiera ħadra, baħar kalm. Iżda tnejn ħomor la tażżardax tinżel tom. Il-bandiera doppja ħamra, jiġifieri mhuwiex il-baħar mhuwiex tajjeb biex tom u hemmhekk il-lifeguard ukoll ma jibqax responsabbli li jinżel salva n-nies għalfejn. Għax meta aħna ntellaw il-bandiera doppja ħamra, jiġifieri li l-baħar huwa perikolus, hemm ħafna kurrenti u l-lifeguard mhuwiex f'pożizzjoni ħajpoġġi lilu nnifsu f'wisq periklu biex jinżel isalva. Mhux qed ngħid dik tiġri għax ħafna drabi xorta ninżlu biex dak li jkun. Biss il-lifeguard jista' jieħu deċiżjoni li jisma' huwa ta' wisq periklu, allura laqqas jiena ma ħaninżel. Huwa saħaq ukoll li għalkemm ma jkunx hemm bandiera vjola, wieħed m'għandux joħodha li mhux possibbli jkun hemm xi brama għax din tittella biss jekk il-kwantità tkun kbira.